Sa fl-aħħar il-Partit Nazzjonalista se jimxi mad-deċiżjoni tal-qorti u jneħħi billboards li jmorru kontra l-ispirtu tal-avviż legali li jaħseb biex pajjiżna ma jimtelix bil-billboards bla doċċ u mingħajr regoli ta' xejn. Il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija qal li dan se jagħmlu wara li 4 ilu l-qorti reġgħet ċaħdet it-talba tal-Partit Nazzjonalista biex iwaqqaf lill-awtorità tal-ippjanar milli tneħħi billboards illegali tal-Partit Nazzjonalista. Il-kwistjoni kollha ddur ma' avviż legali li jirregola l-billboards, inkluż dawk tal-partiti politiċi, fejn fost oħrajn dawn tal-aħħar intalbu jħallsu għal billboards li jżommu fit-toroq mhux fi żmien kampanja elettorali. Wara li fl-10 ta' Mejju l-Partit Nazzjonalista kellu talba l-mandat mill-qwa, kien ingħatu 20 jum biex iressaq kawża. L-20 jum skadew it-32 ta' Mejju, iżda l-Partit Nazzjonalista nessa jagħmel dan. Dan wassal l-awtorità tal-ippjanar biex tirrevoka d-deċiżjoni favur il-Partit Nazzjonalista. L-ordni li jitneħħew kienet ingħatat wara li nbidlet il-liġi biex il-billboards isiru skont regoli aktar stretti u li jsiru ħlasijiet tal-liċenzji. Meta ħareġ l-avviż legali l-Gvern qal li l-Oppożizzjoni ma tistax tippretendi li hija l fuq mill-liġi. Dan għax l-avviż legali ma jolqotx biss billboards politiċi u fil-każ ta' billboards politiċi jolqot kemm il-billboards li jista' jkun hemm tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll dawk tal-Partit Laburista u kull partit ieħor li għandu billboards mhux konformi mal-liġi. Fi żmien ta' elezzjoni ġenerali jew lokali, minn 3 xhur qabel li msemmija elezzjoni sa ġimgħa wara, il-partiti politiċi jkunu eżentati milli jġibu permess biex itellgħu billboards sakemm dawn ikunu mqegħdin b'mod li ma jkunux ta' periklu fit-toroq.